Matul tmiem din il-ġimgħa fid-dar ċentrali se tittella l-11-il play minsensiela li ilhom għaddejjin għall-aħħar snin. Tkellimna ma' Andrea Tart il-persuna li jiktab u jiddariġi dawn ir-reġti l-istess waqt li jokkupa wkoll il-parti prinċipali. Kulħadd għex il-momenti tal-elezzjoni ġenerali u fil-moment li ħajoħroġ ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Kulħadd għexu dak il-moment u min ovvjament feraħ f'Malta u min ma ħax pjaċir inkluzi jien wieħed minnhom illi ma' r-riżultat ovvjament ma kontx qed naqbel, ma speċi jkun timniket, però minn dik ix-xi ħaġa minn dak il-moment ħrixt bi-storja. Storja li tibda proprju minn hemmhekk. Familja Maltija qed tistenna l-aħħar riżultat tal-elezzjoni ġenerali illi kellna. U dawk kunu familja nazzjonalista tista' timmaġina ġifieri. Però jiġru ħafna żjada affarijiet għaliex għax wieħed mill-familja b'immaġinazzjoni li nippruvaw noħolqu biex l-istorja tkun ikkumplikata jagħmel waħda tinkiteb. Jispjega li meta wieħed jikteb daqstant kummidji u reċti, ikollu l-isfida li jkun kreattiv, joħroġ b'idea ġodda li joqtu l-poplu u jeleb id-diffikultà li joħroġ lin-nies minn djarhom. Ma nistaqsuhom kif se nsolvu għadi? Għal nies ħa jiġu ħajdulna huma kif se tissolva, però hemm spettaklu ta' vera, atturi tajbin bħal Mija Marika Mizzi, għandna lil Joseph Imallija li hija veterana llum il-ġurnata, għandna tnejn oħrajn Rita Cortis, Jennifer Attard ħajħdmu karattri ta' vera, ħajkollna karattru ta' personalità Maltija magħrufa ħafna però ma nistgħux niżvelawh ikunu jafu bil-persuna meta jiġu hawnhekk in-nies u ħafna battuti tajbin marbuta wkoll anke ma' satira politika llum irridu nkunu kapaċi nidħku bejn anfusna u fil-verità hekk ħan nagħmlu aħna ħa nidħku bis-sitwazzjoni li tant forsi ħadniha bis-serjetà ma fl-istess ħin issa ħantellawha fuq il-palk u n-nies ħajgawdu xi ħaġa kompletament differenti mis-soltu. Dejjem dik il-problema tkun tibda tgħid imma jiena ħa nkun kapaċi noħloq xi ħaġa aħjar milli tiġi għamilt qabel u d-darba reġa' rnex xielna. Għad fadal biss ftit postijiet għall-kummidja li jmiss bil-biljetti illi jistgħu jinkisbu direttament mid-dar ċentrali f'Tal Pieta.